Din l-art ħelwa toħroġ b'messaġġ qawwi fir-rigward tan-nuqqas ta' vuċi li għandha s-soċjetà ċivili f'dak li għandu x'jaqsam ma' deċiżjonijiet li jħallu impatt fuq l-ambjent ta' pajjiżna. Membri ta' din l-għaqda non-governattiva sostnew dan meta matul il-jum iltaqgħu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Din l-art ħelwa qalet li għalkemm l-NGOs jaħdmu qatih biex jissalvagwardjaw kemm jista' jkun il-wirt kulturali u ambjentali kif ukoll dak storiku, dawn jippretendu li l-awtoritajiet li qegħdin hemm biex jagħmlu dan, bħall-awtorità tal-ippjanar, jagħmlu xogħolhom b'rispett lejn il-poplu Malti u l-wirt tiegħu. Huma qalu li hemm bżonn li l-politiċi jinsistu li l-istudji fi proġetti maġġuri jkunu ppreżentati qabel ma jiġu approvati fil-Parlament. Staqsew fost l-oħrajn jekk hux vera li permezz tal-proġett tal-mina bejn iż-żewġ gżejjer hux se jonqos it-traffiku u jekk għawdex hux lest għal dan il-proġett. Minħati għaw Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista jrid ikun il-partit li jaħdem biex jissalvagwardja l-ambjent, mhux biex jiskorja punti politiċi, imma xu kruċjali li jkun hawn partit li verament jaħdem favur l-ambjent ta' pajjiżna. Adrian Delija refera l-iżvilupp bla pjan ta' sostenibilità, il-problema tal-iskart u n-nuqqas ta' riċiklaġġ u l-isfidi fl-enerġija. Din l-art ħelwa hija organizzazzjoni li ilha mill-1965 taħdem f'pajjiżna għas-salvagwardja tal-wirt storiku, artistiku u naturali ta' Malta u kemm ilha mwaqfa rristawrat qatt ta' siti u monumenti kulturali u timmaniġġja wkoll qatt ta' siti kulturali.